Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Spirtu Qaddis ta' Alla, li ktibt il-kelma tal-mulej fil-kelma miktuba li hija l-Iskrittura permezz ta' bnedmin bħalna. Iftħilna qalbna għalik biex tfakkarna dak li qalinna Kristu Ġesu fil-kelma tiegħu. Iftħilna għajnejna biex naraw is-sinjali tal-ħniena tal-missier. U lej Ġesu wiċċ tal-ħniena tal-missier. Urina il-ħniena tal-missier imwettqa kuljum il-ħin kollu fil-qalb tagħna u madwarna. Għatina għajnejn li jaraw il-ħniena tiegħek. Għatina qalb li tilqa il-ħniena tiegħek. Għatina rieda li tagħmel dak li hemm bżonn, dak li jixtieq minna Alla biex inkunu nistgħu nirċievu u nwettqu din il-ħniena li trid tixtieq twassal lilna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Fil-bidu ta' dan il-ġublew straordinarju tal-ħniena illi bdejna nhar it-tlieta fil-festa tal-konċepiment immakulat tal-Verġni Marija, irridu bil-fors nibdew napprezzaw iżjed dan il-miraklu tal-imħabba ta' Alla kif muri lilna fil-ħniena tiegħu. Alla jurina l-imħabba tiegħu b'tant u tant modi, il-ħniena li juri magħna hija wkoll mod ieħor kif Alla il-missier juri l-imħabba tiegħu lejna bnedmin. U bħala bnedmin, u kif għandna bżonn aħna il-bnedmin. Imma ta' min fil-bidu ta' din is-sena tal-ħniena, ta' dan il-ġublew straordinarju tal-ħniena, namlu ftit attenzjoni iktar għal dak li fil-fatt tfisser il-ħniena, almenu kif toħroġ mill-kelma tal-Alla miktuba, l-Iskrittura. Għax irridu ngħidu li l-ħniena mhijiex tħassir, mhijiex dak li bl-Ingliż ngħidu pity, it-tħassir veru tħoss għal ħaddieħor imma tħalli lil ħaddieħor fejn hu. Il-ħniena tagħmel xi ħaġa, tibdel xi ħaġa. Il-ħniena ma tgħidlikx għamel li trid għax Alla se jħobbok u mbagħad din is-sena iktar u iktar se jiftaħ il-bibien tal-ħniena tiegħu u qisu qatt ma kien xejn. Il-ħniena mhix gomma jew correction fluid illi napplika biex inkun nista' nħassar l-iżbalji li għamilt fil-kitba tiegħi. Lanqas hija laqa żeba jew laqa tibjit fuq il-qadim. Il-ħniena mhijiex dan kollu. Il-ħniena hija l-ewwel nett attitudni u la hija attitudni ifisser mhux azzjoni li nagħmel pereżempju darba fil-ġimgħa, darba kuljum jew iktar minn darba kuljum, imma hija attitudni, jiġifieri tidħol fija stil ta' ħajja bħalma huwa stil ta' ħajja il-ħniena kif jurija Alla miegħi u miegħek il-ħin kollu. Alla nistgħu ngħidu huwa kwalifikat, għandu il-kwalitajiet tal-ħniena fih li jurija il-ħin kollu lilna. Il-ħniena hija il-ġuf ta' Alla illi joħloqna mill-ġdid meta jħenna lina. Meta jħenna lina Alla ma jħassarx l-iżbalji tagħna u jħallina fejn aħna. Għax il-ħniena fl-Iskrittura hija murija bil-kelma stampa prattikament tal-ġuf. U bħalma fil-ġuf titwieled tarbija ġdida, ħolqien ġdid li tibqa' tgħix fl-ispazju li tagħmel l-omm għal dik il-ħlieqa fiha, hekk ukoll meta Alla jħenna lija joħloq spazju fih biex jien nerġa' nibda ngħix. U ikbar mbagħad meta jien inħenn għal ħaddieħor, nagħmel spazju f'ħajti għal dak il-ħaddieħor biex jerġa' jibda jgħix, biex jerġa' jinħoloq mill-ġdid, altru li mhijiex gomma li tħassar l-iżbalji il-ħniena. Il-ħniena hija murija b'ħafna kelmiet anke fl-Iskrittura
il-kelma kompassjoni, il-kelma ħnina, kollha huma kliem li jippuntaw lejn din l-attitudni ta' Alla u attitudni tal-bnedmin. Illum biex nirriflettu u nitolbu b'mod speċjali, anzi biex il-kelma ta' Alla miktuba issir talba fina, nirriflettu b'mod imma ta' fidi, bat ta' fidi wkoll fuq pass ieħor mill-Evanġelju ta' San Luqa, l-Evanġelju tal-ħniena ta' Alla. Dante jsejjaħlu lil San Luqa scriba mansuetudinis Christi, il-kittieb tal-ħniena ta' Alla. U fil-fatt fl-Evanġelju ta' San Luqa nsibu tant u tant rakkonti u ġrajiet li għaddi minnhom Ġesu fejn iħenn għal dak li jkun. Illum niltaqgħu mal-mara li marret tidlek riġlejn Ġesu. Fl-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 7, versi 36, u mbagħad l-ewwel 3 versi tal-kapitlu 8. Kapitlu 7 vers 36 il-qudiem sal-kapitlu 8 l-ewwel 3 versi. L-ewwel tarġa l-ewwel skaluna tal-lezzjo divina hija l-lezzjo l-qari attent imma b'attitudni ta' fidi għax hija l-kelma t'Alla. Qiegħed nisma', qiegħed naqra, qiegħed nirrifletti din il-kelma se ssir it-talba tiegħi għax hija l-kelma t'Alla nnifsu. Wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qata l-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew, ġiebet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh ħdejn riġlejh, tibki u xxarrablu riġlejh bidmuħa u tixxuttahomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkithomlu biż-żejt fuq. Kif ra hekk il-Fariżew li stiednu qal bejnu u bejn ruħu: dan li kien profeta kien ikun jaf min hi u x'mara hi din li qiegħda tmissu, kien ikun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu: x'mun, għandi xi ħaġa xi ngħidlek. Għajt Mallem, qallu dak. 2 min-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Min fejn ħallsu dejnhom ma kellhomx u ħafrilhom it-2. Min minnhom se jħobbu l-aktar? Wieġeb xmun u qallu: jidher li jien dak li ħafirlu l-iżjed. Ħsibta tajjeb, qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil xmun: qiegħed tara lil din il-mara, tħalt għandek u l-riġlejja ma tajtnix, imma hi riġlejja xarbithom li bidmuħa u xxuttathom li b'xuxita. Bewsa ma tajtnix, imma hi minn x'ħin daħlet ma waqfitx tbus li riġlejja. Rasi ma tliktilix biż-żejt, imma hi dilkit li riġlejja b'żejt fuq. Għalhekk ngħidlek li dnubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna. Imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qal lilha: dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom: dan minnu biex jaħfer id-dnubiet ukoll. Iżda hu qal lill-mara: il-fidi tiegħek salvatek, mur bislim. Wara dan huwa qagħad idur li bliet u l-irħula jippretka u jxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla. Kellu miegħu 12 u xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirti ħżiena u mill-mard. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala li minnha kienu ħarġu 7 xjaten, Ġwanna Martħuża prokuratur ta' Erodi, Susanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Din hija l-kelma ta' Alla illi bir-riflessjoni tagħna bil-qari attent
bit-talb u bl-attitudni ta' fidi quddiem dan il-kliem, din il-kelma ta' Alla miktuba, se ssir it-talba tagħna matul din is-sena tal-ħniena, imma b'mod partikolari kif il-ħniena tasal għandna għaliex Ġesu mhux biss iħares lejn l-iżbalijiet li nagħmlu aħna, imma ixammar il-kmiem u jagħmel xi ħaġa għalina. Il-ħniena għadna mhijiex il-gomma li tħassar l-iżbalji, il-ħniena xammar il-kmiem u tagħmel xi ħaġa. L-ewwel vers f'dan it-test jgħidilna li wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u għata l-ikel. San Luqa jpoġġilna il-background ta' din ix-xena ma ta' dak mod speċjali li jagħmel Ġesu ma' din il-mara, imma forsi iktar u iktar mal-Fariżew u magħna li qegħdin naqraw dan it-test. Fil-fatt San Luqa għandu ħafna rakkonti ta' Ġesu jgħallem waqt xi tip ta' ikla. Fil-kuntest tal-komunità ta' San Luqa li jindirizza lil Kristjani imma li ġejjin mill-pagani, l-idea tal-ikla bil-Grik hija msejħa symposion, minn fejn ġejja l-kelma tagħna symposium, kienet okkażjoni fejn waqt l-ikel jaqsmu ideat, jaqsmu filosofiji u jiddiskutu bejnietom. Allura Ġesu mpoġġi bħala mqiegħed bħala dak l-għaref Grik nistgħu nsejħulu, li qiegħed jaqsam tagħlim ġdid ma' dawk li għandu quddiem u jieklu miegħu. Imma il-kuntest ta' ikla għandu skop partikolari, għan partikolari. Għaliex l-ikel huwa ġest ta' akkoljenza u ħbiberija kbira. Inti ma tistidinx il-kull min ikun għall-ikel. Min joffri l-ikel kien joffri daru, kien joffri flusu, kien joffri il-ħin tiegħu, kien joffri l-enerġija tiegħu lil dawk li hu jistieden u li jilqgħu l-istedina tiegħu. Imma min jilqa' l-istedina l-ikel għal dan is-simposium, għal din il-attitudni ta' qsim tal-ħajja tagħna flimkien, ikun qiegħed juri mbagħad min-naħa tiegħu min jilqa' l-istedina fiduċja kbira f'min stiednu. Jekk tilqa' stedina ta' ikel ma jidħollokx moħħok li dak l-ikel se jagħmellek il-ħsara. Iktar u iktar ma jidħollokx moħħok li min stiednek għall-ikel u qiegħed l-ikel quddiemek biex tiekol, biex taqsam dak il-ħin miegħu, mhux se jagħmel xejn fl-ikel, velenu pereżempju, biex lilek jagħmellek il-ħsara. Mela fil-fatt li tilqa' stedina l-ikla, int qed turi ta' fiduċja kbira f'min jistiednek. Iktar u iktar meta kienet tkun ikla bħal din illi jsemmi San Luqa f'dan il-kuntest, kien hemm il-ħin kollu li qed niddedika lilek biex naqsam l-ikel miegħek. Minn dak illi jgħidilna San Luqa kif il-mara marret ħdejn riġlejn Ġesu, jidher illi kienet ikla tip ta' ikla kbira li fiha l-mistednin kienu joqogħdu madwar ikla forma ta' nagħla, forma ta' nofs tont, mimdudin fl-art fuq tapiti u mħadet, imma mimdudin fl-art. U dak ifisser li kienet ikla kbira, imma ikla li se tieħu fit-tul, u allura min qiegħed jipparteċipa f'dik l-ikla għandu l-ħin kollu ma għandu l-ebda għaġla biex jispiċċa l-ikel ħajitlaq il-barra. Flimkien se ngħaddu ħin twil biex inkunu nistgħu nisimgħu l-xulxin, nafdaw l-xulxin u naqsmu dak li aħna flimkien. Il-versi ta' wara 37 u 38 jgħidilna illi fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew, ġibet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh ħdejn riġlejh tibki u txarrablu riġlejh bid-dmuħa u tixxuttahomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkithomlu biż-żejt fuq.
Propjament din il-mara kienet mara illi kienet magħrufa b'midimba. Mhux bil-fors kienet hekk, kienet magħrufa bħala hekk. Allura diġà nibdew San Luqa qed jagħtina l-impressjoni tan-nies dwar din il-mara. Mhux bil-fors kienet hekk. In-nies kienu jżommuha b'dan il-mod. Imma bil-mod kif in-nies kienu jaħsbuha fuqha, kienu jżommuha bħala midimba magħrufa, isek qed tgħid li l-kwalità tagħha, l-identità tagħha, xogħla, l-persuna tagħha hija kwalifikata bħala din mara midimba. Minflok isimha tista' tpoġġi mara midimba u inti ssir taf min hi. Ir-raġuni li għaliha marret id-dar tal-Fariżew kienet għax saret taf li hija tal-ikel għand il-Fariżew. U din kienet mara miżmuma midimba mill-belt kollha. Jekk ma kellix motivazzjoni qawwija ħafna ma kienitx se tersaq lejn dik id-dar tal-Fariżew, probabbli anka fiżikament kienu jżommuha milli tidħol ġo dik id-dar ta' Fariżew. Fariżej oħra nistgħu ngħidu mistidnin għal dik l-ikla. Biex daħlet hemm kellha skop partikolari, kellha rieda qawwija ħafna u kienet taf eżatt x'qiegħda tagħmel. Fil-fatt, illi mar għand il-Fariżew Ġesu, din il-mara rat fiha dan il-ġest messaġġ qawwi ħafna. Donnu dak li mbutta biex tmur u tidħol hemmhekk kien il-fatt illi dan il-bniedem Ġesu illi il-bolla tal-indizzjoni ssejjaħlu l-wiċċ tal-ħnina ta' Ġesu, l-identità tal-ħnina tal-missier, dan il-bniedem illi mhux dejjem kien jingwala ħafna mal-Fariżej, aċċetta ikla minant dan il-Fariżew. Ifisser illi laqa l-istedina qed jafda lil dak il-Fariżew u jrid li jagħtih il-ħin kollu li għandu biex jilqa' dik l-istedina, biex miegħu jaqsam lilu nnifsu ma' dan il-Fariżew. Allura donna tpoġġi mistoqsija din il-mara f'dak li għamlet. Li mhux se jilqa'? Jekk li l-Fariżew laqa l-istedina l-ikla tiegħu, li ma jilqanix? U b'din ir-rieda qawwija fiha setet tmur tidħol hemm u tagħmel il-ġesti qawwija ħafna li għamlet. Fil-fatt, fil-vers 34 allura żewġ versi biss qabel it-test li qegħdin nitolbu bih illum, San Luqa jgħidilna illi Ġesu innifsu qal ġibin il-bniedem jiekol u jixrob u tgħidu araw xi bniedem wikkielu sakranazz, ħabib tal-pubblikani u tal-mitimbin huwa l-Evanġelju li qrajna providenzjalment propju fil-liturġija tal-lum. Jekk Ġesu huwa magħruf bħala il-ħabib tal-pubblikani u tal-mitimbin, din il-mara qalet laqa l-Fariżew, laqa l-istedina tiegħu, jien ħabiba ta' dan il-bniedem, semmur u nurrih il-ħbiberija tiegħi. Imma mbagħad għandna dettall importanti ħafna biex nifhmu ftit iżjed x'inhija l-ħnina li wera Ġesu ma' din il-mara. Id-deskrizzjoni ta' dak li kellha fida, il-vażett tal-alabastru. Donnu illi l-iktar ħaġa importanti f'dak kollu li għamlet din il-mara u fil-kliem li ntqal kien il-vażett tal-alabastru. Jekk nerġgħu nirriflettu, ninnutaw ftit bil-kwiet id-dettalji ta' x'għamlet din il-mara, il-vażett tal-alabastru jingħata importanza straordinarja. Ħanerġa' naqra d-dettalji. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. U l-ewwel ma jissemma huwa dan l-imbierek vażett. Ġiebet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq, marret qadet wara ħdejn riġlejh,
tibki u xarrablu riġlejh bidmuħa u tixxuttawhomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkithomlu biż-żejt fuq. Kieku San Luqa ma rridx jitfa' enfasi kbir ħafna fuq il-vażett tal-alabastru, ma kienx isemmih bl-ewwel ħaġa. Kien jibda jgħid li daħlet hemmhekk, intasbet f'riġlejn Ġesu, xarbitlu riġlejh, ixxuttathomlu b'xuxita, u mbagħad fetħet il-vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u dilkitlu riġlejh b'dan iż-żejt. Imma le, isemmi dan il-vażett tal-alabastru propju l-ewwel ħaġa meta ġiet biex jiddeskrivi x'għamlet din il-mara. Allura, xi fisser dan il-vażett tal-alabastru? L-alabastru huwa tip ta' ġebel. Jekk irridu eżempju, tal-alabastru huwa il-forma tal-ħamima l-Ispirtu Santu li hemm fuq in-naħa ta' waranet tal-artal il-maġġur fil-Bażilika ta' San Pietru, li mbagħad meta id-dawl li jgħaddi minn warajh jiġi jixel donnu hemm bozza warajh u huwa translucent, trasparenti, mod li d-dawl jgħaddi minnu. Jekk irridu l-Knisja ta' iż-Żebbuġ Għawdex hemm ukoll ħafna użu tal-alabastru, tal-ġebla tal-alabastru fl-artal, fil-lambone, f'diversi affarijiet oħra illi hemm f'din il-Knisja. Meta jinħadem b'mod fin ħafna, dan il-ġebel isir trasparenti, id-dawl jgħaddi minnu. Mela, jekk il-vażett huwa tal-alabastru, inti jippermettilek ukoll illi tara x'hemm ġewwa u ġewwa kien hemm żejt ifuh. Mingħajr ma tiftaħ dak il-vażett, allura tibda xxomm anke il-fwieħa ta' dak iż-żejt prezzjuż, tista' tinduna mill-ewwel bit li tħares biss lejn il-vażett il-prezzjożità ta' dak li hemm ġewwa. Għala din l-attenzjoni kollha lejn dan il-vażett. Ma ninsewx illi San Luqa jiddeskrivi mbagħad żewġ dettalji oħra dwar il-Fariżew. Il-Fariżew se jibda jgerger, se juri negattività bħalma kienu jagħmlu n-nies dwar din il-mara li jarfuha bħala mara midimba, u jibda jgerger ġo qalbu bejnu u bejn ruħu, jgħidilna l-Evanġelju. Mela allura din il-mara tagħmel tant ġesti pożittivi, sbieħ, ta' mħabba, ta' rispett lejn Ġesu, u l-Fariżew iħares lejn dawn il-ġesti kollha b'mod mill-aktar sarkastiku, b'mod mill-aktar negattiv. U jgħid f'qalbu xi ħaġa negattiva ħafna dwar Ġesu. Il-mara taraf tajjeb għal xiex Ġesu laqa l-istedina tal-iklant il-Fariżew. Ġesu jaraf min tassew kienet dik il-mara, donnu lejha jħares bħalma tħares lejn il-vażett tal-alabastru li kellha f'idejha, u jara l-fwieħa aktar milli l-alabastru minn barra, ir-reċipjent minn barra, iħares iktar lejn qalba. Il-Fariżew min-naħa l-oħra li suppost jaf l-affarijiet, iħares lejn il-mara biss minn barra, kieku kien ikun jaf x'mara midimba hi. U lejn Ġesu wkoll minn barra u jgħid dan ma jistax ikun profeta, ma jistax ikun il-bniedem kbir li n-nies iżommuh tant fuq wiċċ l-idejn, għax kieku kien ikun jaf min hi din il-mara. Imma mandenjax ruħu jħares il-ġewwa mir-reċipjent tal-alabastru li kienet din il-mara. Il-vers 39 u rridu ngħidu wkoll illi il-ġesti li għamlet il-mara kienu ġesti ta' intimità kbira. Dak iż-żmien kienet il-mara biss, il-mara tar-raġel ta' żewġa li kien permess lilha li taħsel riġlejn żewġa, mhux b'umiljazzjoni, imma bħala ġest ta' intimità matrimonjali. Dak li għamlet din il-mara bħal m'għamel Ġesu fl-aħħar ċena ma kienx ġest biss ta' umiltà min-naħa ta' Ġesu, imma kien ġest ta' intimità
kbira u qawwija ħafna. Għalhekk il-fatt li Pietru ma laqax l-istedina ta' Ġesu biex jaħsillu riġlejh, ma qallux tajjeb, ma tridx tilqa' dan il-ġest ta' umiltà min-naħa tiegħi, ma tridx tħallini nkun umli jiena quddiemek, ma jkollokx iżjed x'taqsam miegħi. Għax kien ġest ta' intimità, inti ma tridx li jien inkun intimu miegħek, mela ma jkollokx taqsam miegħi. Dixxiplu mal-imgħallem, kif se nkun jien dixxiplu ta' mgħallem jekk ma nilqax dan il-ġest ta' intimità. Dak li għamlet il-mara tħol xara fil-pubbliku, tidlek riġlejn Ġesu, il-kumplament kienu ġesti li juru imħabba u intimità kbira ma' Ġesu. Din il-mara għarfet eżatt min hija u eżatt min hu Ġesu. Il-vers 39, kif ra hekk il-Fariżew li stiednu qal bejnu bejn ruħu. Dan li kien profeta kien ikun jaf min hi din il-mara u x'mara hi din li qiegħda tmissu, kien ikun jaf għax hi midimba. Il-vażett tal-alabastru minnu nnifsu jikxef jagħmel pubbliku dak li hemm ġo fih, il-kontenut tiegħu. Il-fwieħa li hemm. Imma x'mun il-Fariżew ma jridx illi l-kummenti, l-attitudni tiegħu f'qalbu lejn Ġesu mod speċjali u lejn il-mara ikunu magħrufa tant li qal dak il-kliem ġo qalbu, moħbi f'qalbu. Igerger fih innifsu. X'mun jgħaddi ġudizzju dwar Ġesu, Ġesu jinduna u jurih li tassew kien profeta. Profeta mhux il-bniedem li jħabbar il-ġewwieni prinċipalment, huwa dak li għandu lill-Alla tant f'qalbu li jista' jitkellem f'isem Alla. Mill-qalb tiegħu għax mimlija b'Alla ifur Alla nnifsu, ifur il-kliem tiegħu mimli b'Alla nnifsu. Bħal fl-ixkun li kellha fida din il-mara, kienet kapaċi iġġorġo fih il-fwieħa tal-imħabba u tal-indiema. Għaxejja ngħiduha kif inhi, ma trix tkun profeta biex mara li kienet magħrufa bħala midimba minn kulħadd tkun taf li hi mara midimba. Għalfejn il-Fariżew qal kien ikun jaf kieku kien profeta dan x'mara midimba hi, ma kellikx bżonn tkun profeta biex inti tkun taf li mara midimba magħrufa bħala midimba hija magħrufa. Imma trid tkun profeta biex taqra xemm fil-qalb ta' dik il-mara u trid tkun profeta biex taqra xemm fil-qalb tal-Fariżew dak il-kliem negattiv li kien qiegħed jgħid f'qalbu għal Ġesu innifsu, hemmhekk iva rid tkun profeta, rid tkun kapaċi taqra minn ġol vażett tal-alabastru u tara il-kontenut tiegħu, il-fwieħa li hemm ġewwa. Mbagħad jistieden Ġesu lil xmun biex jgħidlu parabola. Ma ninsewx li l-isem xmun, Ximqon bil-ludi, fisser wieħed li jisma'. X'jisma'? Kun kapaċi kien qiegħed jgħid Ġesu lil xmun, kun kapaċi. Tqiegħed il-widnejn ta' qalbek mal-fliexkun tal-alabastru, ħatkun kapaċi taqra xemm f'qalbek l-ewwel nett. Xemm f'qalbi għalik imbagħad u xemm f'qalbek għal dak li qed jiġri madwarek u ma tiġġudikax minn dak li jidher minn barra biss. U jgħid Ġesu din il-parabola, xmun għandi xi ħaġa xi ngħidlek. Ejt Mgħallem qallu dak. Tnejn min-nies kellhom id-dejn. Dejn wieħed kellu jagħti 500 dinar u l-ieħor 50. U għax ma kellhomx minn fejn iroddu lura, dak is-sit li jislef il-flus ħafrilhom it-tnejn. U Ġesu ipoġġi mistoqsija. Min minnhom se jħobbu l-iżjed lil dak li ħafrilhom kollox, id-dejn? Wieġeb xmun u qal jidher li jien dak li ħafirlu l-iżjed. U Ġesu jaċċetta din it-tweġiba wkoll. Jekk jinħafirlek iżjed, awtomatikament tħobb iżjed. 500 dinar kien ifisser 500 ġurnata
paga ta' ħaddiem talit. Ħaddiem talit dak iż-żmien kien jitħallas b'dinar kuljum. Sibu anka fil-parabola ta' dak is-sit li ħareġ ifittex ħaddiema għall-għalqa tad-dwieli tiegħu. U l-ieħor kellu jagħti 50. Nħafrilhom it-tnejn u allura Ġesu malajr juri lil xmun illi kien profeta Alla aktar milli ħaseb hu għax inteba' x'kien hemm f'qalbu fil-fatt. Fil-kuntest tal-parabola u dak li kien qiegħed jiġri madwaru tal-mara, tal-Fariżew, tal-mistednin l-oħra, Ġesu jurih illi dawn it-tnejn min-nies setgħu jiġu mqabbla tajjeb ħafna ma' tnejn min-nies oħra li kienu qegħdin hemm f'dik il-kamra tal-ikel. Mal-Fariżew stess li stiednu u mal-mara l-midimba. Il-mara l-midimba magħrufa bħala midimba kellha xtati lil Alla dejn kbir lura għax kienet magħrufa bħala midimba. Ejja ngħidu kellha dejn ta' 500 dinar ma' Alla. Xmun il-Fariżew minn dak li jgħid Ġesu lilu kien dak midjun inqas ma' Alla, kellu jagħti il-50, imma t-tnejn kienu midjunin ma' Alla. U Ġesu jistaqsi min minnhom se jħobbu l-iktar, dak li inħafirlu l-iktar. Mela din il-mara għandha għalfejn tħobb iżjed lil Alla għax inħafrula ħafna. U dak li qiegħda tagħmel miegħi huma kollha ġesti ta' dak li diġà inħafrilha minn Alla nnifsu. Kif il-versi ta' wara jgħidu. Imma Ġesu jgħid lil xmun, oqgħod attent għax inti għandek ukoll xi jinħafirlek u trid tapprezza dak li qiegħed jinħafirlek u trid tara li għandu Alla x'jaħfirlek lilek. Allura tiġġudikax lill-oħrajn. Skont il-parabola jagħmel l-aktar ġesti ta' mħabba minn l-aktar jinħafirlu. U xmun u Ġesu jaqblu fuq hekk dak li ħafirlu l-iżjed jgħidlu il-Fariżew u Ġesu jaċċetta dik it-tweġiba. Allura mbagħad Ġesu se jkellem lil xmun u lil dawk kollha ta' madwaru u lilna li qegħdin nitolbu b'dan it-test permezz ta' dik il-mara. U jgħidlu dħalt għandek u ilma l-riġlejja ma tajtnix. Imma hi riġlejja xarbithom li bidmuħa u xruttathom li b'xuxita. Bewsa ma tajtnix, imma hi minn x'ħin daħlet ma waqfitx tbus li riġlejja. Rasi ma dliktilix biż-żejt, imma hi dilkitli riġlejja b'żejt fuq. Lil xmun kien qiegħed jgħidlu, inti diġà għandek ħafna x'naħfirlek jien, anka fuq bażi biss, fuq livell biss ta' etikett, ta' edukazzjoni elementari, tistedinni hawnhekk inti għall-ikel. Suppost qed tagħtini dak kollu li intu dak kollu li għandek. Imma l-iktar ġesti elementari tal-bidu, ta' etikett, ta' edukazzjoni bejnietna u ta' rispett ma tajthomlix. Il-bewsa li kienu jagħtu lil xulxin meta jilqgħu lil xulxin f'darhom, ilma l-riġlejhom minħabba trab tat-toroq jienu jaħslu riġlejhom biex jiffriskaw u l-komplament. Inti jien għandi x'naħfirlek dan in-nuqqas ta' rispett li jurejtni. U din il-mara uritni stravaganza ta' rispett u ta' mħabba. Jekk infakrek kien qiegħed jgħid Ġesu lil xmun fil-parabola li għadni kemm għatlek u inti rrispondejt tajjeb għar-risposta lura l-messaġġ tal-parabola li għadni kemm għatlek, jidher li din il-mara inħafrilha ħafna. U qed ngħid inħafrilha, mhux se naħfrilha ħafna, l-Evanġelju jgħid inħafrula ħafna diġà. Il-forma tal-Grik li jintuża u juża Ġesu meta jgħid nubita li kienu ħafra inħafrula għax ħabbet ħafna, ifisser li kienet diġà azzjoni tal-maħfra ta' Alla diġà saret fil-passat li l-konsegwenzi tagħha għadhom għaddejjin sa issa. Qed jgħid Ġesu lil xmun u lil mara u lilna Alla lil din il-bniedma, lil din il-mara li kulħadd iżomma
bħala midimba magħrufa Alla diġà ħafrilha għax ħabbet ħafna. U allura il-maħfra fil-każ ta' din il-mara ma tagħmilx ħafna ġesti ta' rispett lejn Ġesu, ta' mħabba lejn Ġesu, ta' intimità lejn Ġesu biex tikseb l-imħabba, donna biex tixtri il-maħfra. Il-ġesti li qed tagħmel huma sinjali ta' maħfra li hi diġà qalat. U f'dawk il-ġesti qed tapprezza dak il-maħfra li rċevit minn Alla u qed turi f'Ġesu il-maħfra u l-imħabba li Alla l-Missier diġà wrija. Imma mbagħad hemm ħaġa oħra. Quddiem dan it-test u d-gergir tal-Fariżej u ta' dawk li kienu madwar li jgħidu dan minu biex jista' jaħfer id-dnubiet ukoll, Alla biss jista' jaħfer id-dnubiet, aħna li qegħdin hawnhekk u l-ewwel insara inwieġbu veru Alla biss jista' jaħfer id-dnubiet. Ġesu qiegħed jaħfer id-dnubiet għax huwa Alla hu wkoll. Hija wkoll stqarrija ta' fidi li l-ewwel insara l-komunità li Luqa qiegħed jindirizza bl-Evanġelju tiegħu qiegħda tagħmel f'Ġesu. Ġesu f'din il-maħfra li qed jirċievi minant il-Missier biex jgħaddiha lil din il-mara qed juri li huwa wkoll huwa Alla bħal Alla l-Missier. Quddiem dan l-Evanġelju, quddiem dan il-qari attent, quddiem il-qari fidi li aħna minna ta' dan l-Evanġelju, ta' dan it-test, ejjew nżommu ftit momenti ta' skiet biex inħallu il-messaġġ tiegħu jinżel f'qalbna, ikellimna anka b'kelma waħda biss li laqtitna, jew bi frażi jew b'espressjoni, nħalluha tinżel f'qalbna biex hemmhekk issib l-Ispirtu ta' Alla l-Missier fina jgħajjat Abba Missier ħalli din il-kelma mbagħad issir it-talba tagħna. It-tieni skaluna, it-tieni tarġa tal-lezzjo divina hija il-meditazzjo. Jiġifieri jiena nistaqsi lil Alla u ngħidlu x'qiegħed tgħidli permezz ta' din il-kelma miktuba li għadek kemm ippreżentajtli u li jiena qrajt b'mod attent, jekk hemm bżonn iktar minn darba wkoll, jekk hemm bżonn nuża l-għajnuniet illi għandi madwari, għandi available għalija biex inkun nista' nifhem iżjed x'qiegħed jgħid it-test. Quddiem dan it-test lil Alla ngħidlu tkellem mulej għax il-qaddejja tiegħek qiegħed jisma'. U nagħmlu xi suġġerimenti ta' x'jista' qiegħed jgħidli Alla quddiem dan it-test u permezz ta' dan it-test. Pereżempju, l-ewwel suġġeriment, xi tfisser għalik illi tindem minn dnubietek? Nżommu f'moħħna x'għamlet din il-mara bl-indiema f'qalba, dik il-fwieħa fil-vażett tal-alabastru tagħha li huwa il-persuna tagħha, quddiem l-indiema li nissel Alla f'qalba x'għamlet biha dik l-indiema. Żammit għaliha biss, marret id-dar u qalet jiena se nitlaq il-ħajja ta' qabel u nibda ngħix ħajja ġdida. Mhux biss. Dak li għamlet f'dawk il-ġesti kollha kienet qed tgħid mhux biss napprezza u naf li Alla ħafirli, Alla qiegħed jaħfirli, imma rrid inwassala u nkun grata lejn Alla għal dak li jagħmel miegħi. Inħafrula ħafna mela ħabbet ħafna. U dan ir-rikonoxximent u ritu permezz ta' Ġesu. Allura il-fokus tagħha, l-attenzjoni kollha tagħha minant il-Missier fil-maħfra li ta' qiegħda tgħaddih lil Ġesu innifsu. Il-fokus tal-ħajja tagħna. Il-wiċċ tal-ħniena tal-Missier. Xi fisser għalik illi tindem minn dnubietek? Sempliċement tistqarrom
Per eżempju, li l-qassis fis-sagrament tal-qrar tħassar kollox bil-gomma u nerġa' nibda u nerġa' nagħmel dak li dejjem għamilt. Xi fisser għalik li tindem minn dnubietek? It-tieni suġġeriment. Xi fisser għalik Ġesu fir-rigward tal-maħfra ta' dnubiet? Il-maħfra ta' dnubiet, il-ħniena li wassal għall-amana hija xi ħaġa awtomatika, xi ħaġa maġika donnu tfaqqa subajk u jinħafrulek. Ġesu fejn jidħol f'din il-maħfra li tasallek mingħand il-missier, li taslilna mingħand il-missier permezz ta' Ġesu. Ġesu x'ikun qiegħed jagħmel fil-mument li Alla lili u lilek jaħfrilna l-ħtijiet tagħna. U jekk nieħdu biss is-sagrament tal-qrar, minn fejn tiġi l-grazzja tal-maħfra, tal-ħniena, tal-ħolqien mill-ġdid tagħna, tar-rieda tagħna illi nħobbu iżjed lil Alla. Ġesu, xi fisser għalik fir-rigward tal-maħfra ta' dnubietek? Kif jidħol? X'għandu x'jaqsam Ġesu fil-maħfra ta' dnubiet? Jekk id-dnub huwa le min-naħa tiegħi għall-imħabba ta' Alla, Ġesu li qiegħed jagħmel fil-maħfra li jagħtini, qiegħed jaqbad dawk il-lejiet kollha li jiena u inti u l-umanità kollha tajt lil Alla l-missier, jaqlibhom rashom l-isfel u jgħid l-ikbar iva fuq is-salib pereżempju biex lil Alla jkun qiegħed jagħmel l-umanità f'Ġesu qiegħda tagħmel dak li jixtieq il-missier minnha. U t-tielet suġġeriment quddiem dan is-test, xi tfisser il-maħfra ta' dnubiet? Aħna fil-kredu nistqarru li nemmnu fil-maħfra ta' dnubiet. X'inkunu nistqarru meta qed ngħidu il-maħfra ta' dnubiet? Minn min tiġi il-maħfra? Permezz ta' min tiġi il-maħfra? X'effett għandha fina il-maħfra? X'effett suppost li għandha il-maħfra fina? Jekk għadna li fil-Bibbja il-kelma ħniena, l-kunċett tal-ħniena huwa impinġi f'din il-kelma stampa ta' il-ġuf li jagħti ħajja ġdida, allura jfisser illi il-maħfra ta' dnubiet, il-ħniena fil-maħfra ta' dnubiet, suppost li toħloqna mill-ġdid jekk inkunu miftuħin. Kemm għandna nkunu miftuħin għall-imħabba ta' Alla li tintwera propju fil-maħfra ta' dnubiet. It-tielet skaluna, it-tielet tarġa tal-lezzjo divina hija l-orazzjo. Prattikament hija l-qofol tal-lezzjo divina għal raġuni li hawnhekk meta naslu bil-ħin li għandna, bid-dispożizzjoni tagħna, bil-fidi tagħna f'qalbna, għal dan il-mument tal-orazzjo fil-lezzjo divina, il-kelma tal-Alla li itħabbret lilna permezz tat-test tal-Iskrittura se ssir it-talba tagħna issa. Dak li kiteb il-kelma tal-Alla miktuba l-Ispirtu Santu permezz ta' bnedmin oħra u jiena qiegħed qudiema biex nirrifletti fuqha, nara x'qed tgħidli, inħalliha tċaqlaqni, inħalliha tikkritikani, inħalliha tixlini. Dik se ssir il-talba tiegħi ħirġa minn qalbi issa għax f'qalbi hemm l-Ispirtu ta' Ġesu Kristu, f'qalbi jgħid Abba Missier, kif jgħid San Pawl innifsu. Allura kif se ssir issa din il-kelma tal-Alla miktuba, dik li tħabbret lili speċifikament, għalhekk fil-meditazzju x'qiegħed jgħid Alla lili permezz ta' dan it-test, kif se ssir issa it-talba tiegħi. X'sa ngħid jien lill-Alla permezz ta' dan it-test, permezz ta' din il-kelma tiegħu miktuba fit-talba illi rrid nagħmillu. Missier Qaddis, inti l-ħniena tiegħek tajta wiċċ, tajta identità
Nistgħu narawha għaddejja fil-ħajja tagħna. Nistgħu narawha taħdem fil-ħajja tagħna. Inħossuha tibdilna u tagħmilna ħolqien ġdid. Il-ħniena tiegħek għandha wiċċ. U l-wiċċ huwa dak ta' ibnek Ġesu. Kompli jiftħilna qalbna, għamilna vażetti tal-alabastru biex toħroġ minna il-fwieħa tal-qdusija tiegħek bil-maħfra li inti tagħtina. Kompli jimxi magħna fit-triq lejk biex akkumpanjati minn dan il-wiċċ tal-ħniena tiegħek, Ġesu ibnek, aħna naslu għandek. Biktar entużjażmu, biktar impenn, biktar responsabbiltà. Għax il-ħniena tiegħek, il-maħfra tiegħek tibdilna kif bidlet lil din il-mara. U minna li kapaċi biss inħarsu lejn il-vażett minn barra, inti tallimna inħarsu wkoll lejn l-oħrajn u lejn anfusna aktar għal fwieħa li hemm fina milli għal dak li jidher minn barra. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Ir-raba tarġa, ir-raba skaluna, il-kontemplazzju. X'faċċata differenti, x'aspett differenti, x'arfien ġdid se ngħidu quddiem dan it-test jiena. Din il-kelma tal-Alla miktuba li saret it-talba tiegħi biex inkun biha nista' nkellem lil Alla, x'faċċata ġdida, x'arfien ġdid se nieħu ta' Alla nnifsu. Pereżempju, nistgħu naraw lil Alla li fil-ħniena u fil-maħfra tiegħu mhux biss iqis il-ħtijietna m'għadhomx jeżistu, kif jgħid il-profeta Mikea, jaqbadhom u jitfaħħom fil-qiegħ tal-baħar, jitfaħħom wara spallejh, jitfaħħom taħt saqajh daqs li kieku qatt ma kienu. Imma fid-dnub tagħna stess minħabba l-maħfra u l-ħniena li jagħtina, jiena nista' nara lil Alla bħala dak li joħloqni mill-ġdid. U jekk joħloqni mill-ġdid, fija jista' jerġa' jara dak li qal fil-ktieb tal-Ġenesi. Issa kollox huwa tajjeb ħafna. Alla l-Missier fil-ħniena u l-maħfra tiegħu jista' jerġa' jara lill-Ibnu Ġesu innifsu. Jgħidilna San Pawl li f'Ġesu Alla jerġa' jagħmel kollox perfett biex imbagħad ikunu kollox f'kollox mill-ġdid. Fi Kristu Ġesu, il-wiċċ tal-ħniena tal-Missier, Missier nista' nikkontempla lil wiċċek, nista' narak toħloqni mill-ġdid. Bħala konklużjoni ta' din il-lezzjoni divina, insemmu biss 3 sentenzi mill-dokument ta' l-indizzjoni tal-bidu ta' tħabbira tas-sena tal-ħniena, l-Misericordia Vultus. Fil-paragrafu 22 il-Papa Franġisku jgħid: Alla ma jgħajja qatt jaħfrilna modi li huma dejjem ġodda u li jissorprenduna skont il-bżonn tagħna, skont fejn qegħdin fil-mixja tagħna lejh. Alla ma jgħajja qatt jaħfrilna b'modi ġodda u b'modi li jissorprenduna. Fil-paragrafu 25, Alla ma jgħajja qatt li jiftaħ il-bibien ta' qalbu beraħ u jirrepeti li jħobbna u li jrid jaqsam imħabtu magħna. U f'paragrafu ieħor, il-paragrafu 26, ngħixu intensament il-ġublew billi nitolbu lill-Missier il-maħfra ta' dnubitna u li hu ixerret fuqna l-indulġenza kollha ħniena tiegħu. Quddiem anke dan il-kliem ta' tant kuraġġ li jgħidilna il-Papa Franġisku fil-bidu ta' din is-sena tal-ħniena,
donnu hemm xi ħaġa x'namlu, donnu qalbna taqbad iżjed, tentużjażma ruħha iżjed biex tagħmel xi ħaġa quddiem il-ħniena u l-maħfra tAlla. U din għalilna il-Papa Franġisku f'wieħed mid-diskorsi tiegħu fil-bidu tal-pontifikat tiegħu. Jekk Alla ma jgħajja qatt jaħfrilna, jekk Alla jissorprendina dejjem b'modi ġodda kif jaħfrilna, kif iwasslilna l-ħniena tiegħu. Min-naħa tagħna allura ma ngħejjew qatt nitolbuh il-ħniena. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.